Minix esperta fl-ambjent, jiġifieri jisu nista' nitkellem mill-qatta ta' nies komuni jisu minn dak li nkun rajt u smajt fil-gazzetti. Naħseb li l-issue ta' climate change hija waħda li issa semma biha kulħadd, jiġifieri l-effetti narawha minn sena l-oħra, naħseb tajjeb li nkunu xi ftit ansjużi inkwetati fuq l-effetti tagħha, jiġifieri ma naħsibx li hija xi ħaġa li nistgħu ninjoraw, speċjalment għalija għaliex ġeneralment ibatu l-iktar in-nies fqar, jiġifieri f'dawk il-pajjiżi inqas żviluppati fejn inti m'għandekx dar tal-ġebel bil-pedament sot, imma jekk tiġi naqra ilma żejda ġġorlok kollox. Jiġifieri naħseb anki b'sens ta' solidarjetà għal min m'għandux l-istil ta' ħajja li għandna aħna importanti li nagħtu każ ħafna dawn l-affarijiet. Naħseb li jridu nieħdu ħsieb ħafna iktar il-risorsi naturali tad-dinja, mhux biss ta' pajjiżna imma ta' kullum kien, għaliex mhumiex infiniti, jiġifieri naħseb li importanti li jkun hemm miżuri fuq livell Ewropew li verament jirriflettu il-prezz ta' dan il-konsum tagħna, jiġifieri veru li il-prezz għad-dawlu l-ilma hija tiżdied u dan huwa piż finanzjarju fuq il-familji, ma naħseb li tajjeb ukoll li jkun hemm ċertu inkoraġġiment biex wieħed inaqqas ċertu konsum li forsi mhuwiex daqshekk għaqli u mhux daqshekk neċessarju u li fil-futur naħseb li ħajkun ħafna iktar problematiku jekk ma neħdux azzjoni issa. Naħseb ukoll li rridu ninvestu f'sorsi alternattivi tal-enerġija, jiġifieri dan l-aħħar kien hemm diversi qisu artikli fuq il-gazzetti li jitkellmu fuq il-possibilità ta' wind energy u solar energy, naħseb li tajjeb li bħala pajjiż nesploraw u naraw x'nistgħu nagħmlu biex ma nibqgħux niddependu fuq iż-żejt bażikament. Għaliex naħseb li dawn jgħinu biex ma jkollniex daqshekk pollution bażikament. U wkoll tuna alternattiva li naħseb ukoll fit-tul ikunu iktar ekonomiċi. U ħafna iktar aħjar għall-pjaneta iktar milli għall-pajjiż, jiġifieri aħna pajjiż żgħir, jiġifieri dak li nikkonsmaw aħna m'għandux xi effett globali daqshekk kbir, imma naħseb li xorta importanti li s-sem tagħna nagħtuh. Naħseb ukoll li hemm bżonn ta' ħafna iktar edukazzjoni fuq dak li rigwarda l-ambjent u l-enerġija, jiġifieri naħseb li t-tfal tal-iskola llum il-ġurnata forsi jifhmu ħafna iktar mill-ġenituri tagħhom, jiġifieri naħseb li dak li qed isir fl-iskejjel qed ikollu frott u hopefully dak isarraf fi stili ta' ħajja differenti meta daw it-tfal jikbru jsiru żgħażagħ u adulti, jiġifieri però hemm lok anki li jinna fej jidħol recycling per eżempju, diġà hemm ċertu passi li qed jittieħdu ma naħseb li tajjeb li nibnu fuqhom u għal dawn l-affarijiet qisu f'dak li rigwarda l-konsum fid-djar huma ħafna drabi l-adulti li jridu jieħdu ċertu miżuri u allura naħseb li għad hemm lok ta' ċerti kampanji fuq livell nazzjonali.